Naqas l-ammont tal-menti minn persuni b'diżabilità. Dan ir-riżulta minn pubblikazzjonijiet tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità li ppreżentat iż-żewġ rapporti dwar il-ħidma tagħha lis segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Justin Caruana. Rapport minnhom jiffoka dwar il-ħidma tal-Kummissjoni, filwaqt li r-rapport ieħor jitratta l-15-il sena tal-att dwar l-opportunitajiet indaqs u jiffoka fuq l-irwol tar-regolatur. Mir-rapport ħareġ li l-ilmenti fl-2015 naqsu meta mqabbel mal-2014. Fl-ewwel 15-il sena mit-twaqqif tagħha, il-Kummissjoni investigat b'kollox 1645 ilment, li jfisser medja ta' 110 ilmenti fis-sena. Fil-qasam tax-xogħol ukoll kien hemm tnaqqis fin-numru ta' ilmenti dan grazzi għal numru ta' inizjattivi li introduċa dan il-Gvern. Oliver Scicluna, chairperson tal-Kummissjoni, qal li l-aċċessibilità hija l-aktar suġġett li dwaru rċieviet ilmenti ġodda dwaru il-Kummissjoni. Varjaw ġifieri fejn jitlu postijiet pubbliċi, fejn jitlu postijiet anki entitajiet tal-Gvern, fejn jitlu wkoll infrastruttura bħal bankini u anki ingombru fuq bankini bħal siġġijiet, tabelli u affarijiet bħal dawk li żjed li jitlu rapporti. Jien ħaġa bħala xi ħaġa pożittiva minħabba li anke n-nies huma aware li għandhom post fejn jistgħu jilmentaw u dik l-entità li aħna nkunu qed nieħdu azzjoni. Oliver Scicluna ringrazzja lill-Gvern għal fatt li dejjem jikkonsulta mal-Kummissjoni u fisser bħala kruċjali l-proġett ta' djar fil-komunità. Fejn jitlu djar residenzjali naħseb kien a very hard job biex isir u qed isir jiġifieri rajna diġà dar f'Għawdex, dar fis-Siġġiewi u hemm pjanat djar oħra u għandek 10 djar li jridu jkunu lesti sal-aħħar tal-leġislatura u nemmen ninsab vera ottimist li jsiru jiġifieri u hemm bżonnhom. U ħafna inċentivi oħrajn, jiġifieri jiena anki l-Kummissjoni li ingħatajna ċertu risorsi biex inkunu nistgħu naħdmu, risorsi fejn jidħol fondi biex inkunu nistgħu naħdmu, dik hija xi ħaġa li ttik iżjed kuraġġ biex taħdem fis-settur. Justin Caruana faħret ix-xogħol ta' importanza li jsir mill-Kummissjoni u qalet li din hija l-ewwel sena b'Kummissjoni ġdida għax il-Gvern ħadem għal bidliet fil-liġi biex illum din qed tissejjaħ il-Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Żiedet li hija x-xewqa tal-Prim Ministru li l-Kummissjoni tibqa' preseduta minn Oliver Scicluna bħala Kummissarju.